Bil-fondi li ngħatajna stajna nkomplu ninvestu f'sena li ġabet magħha sfidi kbar hekk kif waqfu l-attivitajiet kollha. Dan sostnih Kurt Vella, membru fil-kumitat tal-Għaqda tal-Paegent Marija Reġina fil-Marsa, f'kummenti li tal-One News b'reazzjoni għall-pakkett ta' għajnuna li tqassam lill-diversi għaqdiet tal-armar mill-Ministeru għall-Arti. Kif tara sena nirranġaw l-ufffiċċju tagħna minn barra minn ġewwa anke bħala equipment u hekk. Apparti minn hekk ukoll tagħna wkoll il-funds biex isiru l-bisi ġodda, aħna bħala Paegent aħna jkollna l-bisi għall-ġimgħa kbira. Jiġifieri tagħna wkoll il-funds biex inkunu nistgħu nagħmlu nixu drappijiet u nħitu l-bis il-ġodda għas-sena d-dieħla jekk il-bambin irid. Permezz ta' dan l-investiment li jlaħħaq il-150,000 euro, numru ta' għaqdiet tal-armar fil-lokalitajiet ta' pajjiżna applikaw biex fost oħrajn jixtru bandalori, festuni u pavaljuni li jżejnu t-toroq fil-ġimgħa tal-festa. Iċ-chairman ta' sezzjoni tal-festa ta' Ħamrun il-Liberty wkoll laqa dan l-investiment fl-għaqdiet tal-armar. Huwa tenna li b'din l-għajnuna triq stradarjali fil-Ħamrun se tibda tilbes libsa isbaħ fil-jiem tal-festa. Grazzi għall-Ministeru ta' Herrera ħadna xi ħaġa fondi li kien bżonjus ħafna għalina għax bħalissa bil-Malti għaddejjin bil-proġett kbir ta' Srarjali l-Ħamrun ta' set bandalori u bihom komplejna nagħmlu pass biex inkomplu nagħlqu das-set jekk il-bambin irid ta' 28 bandalora li mhijiex ċajta.